Fl-eluq tal-konferenza ġenerali tal-Partit Laburista, id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Parlament Borġ qal li hemm bżonn ta' viżjoni għal 15-il sena li ġejjin sal-2040 u qal li din il-viżjoni għandha tkun fl-oqsma tal-enerġija alternattiva, trasport tal-massa jew trasport alternattiv ieħor, żvilupp sostenibbli, l-imdafa, servizz tas-saħħa u tnaqqis fl-istennija, l-edukazzjoni u niċeġ ekonomiċi ġodda. Huwa wieħed li l-affarijiet isiru u jsiru fil-ħin f'pajjiż li jibqa' sigur għal min jgħix fih. Kompla jgħid li hemm bżonn li wkoll jirrenjaw ir-rispett bejn l-eżekuttiv u l-ġudikatura. Id-deputat mexxej Laburista qal li fadal riformi xi jsiru fl-ugwaljanza, il-ġustizzja soċjali u anke riformi biex il-mara jkollha sem akbar. Għalhekk Dr. Borġ wieħed li minn nhar it-tnejn se jibda l-ħidma biex anke jekk diffiċli u qatt ma ġrat fl-istorja politika, il-Partit Laburista jikseb ir-raba' rebħa elettorali konsekuttiva. Minnaħa tiegħu id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-partit Iż-żewġ Saliba sostna li l-klassi politika għaddejja minn sfida eżistenzjali dan qed jidher ċar kompla jgħid mill-mod kif qed jinbidel l-elettorat bil-faxxa ta' votanti li qed jibagħtu numru ta' messaġġi fosthom billi ma jivvotawx dejjem tikber. Id-deputat mexxej l-ġdid qal li l-ħidma tiegħu se tkun li jaqra b'urġenza l-messaġġ ta' din il-faxxa. Sostna li l-Partit Laburista m'għandux jiddejjaq jikkritika u jissuġġerixxi lil gvern fejn iħoss li mhux sejjer tajjeb u ma jingħalax fil-politika tal-prosetijiet. U għamel aċċenn dwar l-importanza tal-għaqda u stieden lil kulħadd biex imur ant il-partit bl-ideat u sabiex iċ-ċentru nazzjonali Laburista ikun ċentru ta' diskussjoni ħajja. Dr. Iż-żewġ Saliba qal li għandha tkun elevata aktar il-ħidma tal-kumitati lokali sabiex dawn ukoll imorru quddiem il-partit b'idejat u proposti. Tem jgħid l-importanti li l-Partit Laburista jiftakar li huwa partit b'valuri soċjal-demokratiċi li jrid jara li l-element soċjali tiegħu jibqa' l-boxla tal-ħidma politika.